B'numru bla preċedent ta' miżuri u inizjattivi, il-baġit tal-2015 kien wieħed li verament iħares l-interessi u d-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Fost il-miżuri mħabbra hemm dik li tinforza l-liġi tal-1967 li ma liġi tisħaq li kull min jimpjega aktar minn 20 persuna għandu jassigura li minn tal-inqas 2% tal-impjegati huma persuni b'diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Justyne Caruana għamlet żjara lill-Iskort Supermarket, intrapriża li timpjega 249 ħaddiem b'5 minnhom huma persuni b'diżabilità. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Mario Sajd fisser kif sa minn meta ġiet introdotta l-liġi huwa dejjem ra li jkun konformi magħha. Konna nimplementawha minn ħafna snin ilu, ngħidlek 40-50 sena, meta konna fit-tessuti. Nimpjegawhom għax tajbin, mhux għax għandhom xi inkapaċità. Huwa nota kif il-baġit qed joffri inċentivi fiskali biex kumpaniji oħra jimpjegaw aktar persuni b'diżabilità. L-affarijiet ġodda li ħarġu bil-baġit naħseb se jkun hemm anke interess finanzjarju għax ikun ekonomikament viable anke bħala effiċenza forsi ituk 90%, 85, mhux il-100, għalkemm ħafna minnhom jagħmlu aħjar minn hekk, tkun qed tqattihha b'dik l-għajnuna tal-gvern. Is-Segretarju Parlamentari qalet li tul is-snin ftit kienu l-kumpaniji konformi ma' din il-liġi. Madankollu hija żiedet li kull min ma jonurax l-obbligi tiegħu se jkollu jħallas kontribuzzjoni ta' 2300 euro għal kull persuna b'diżabilità li suppost jimpjega. Il-flus miġbura se jmorru f'fond speċjali imħaddem il-Korporazzjoni tat-Taħriġ u x-Xogħol u mmirat lejn it-taħriġ ta' persuni b'diżabilità, temmet tajt Caruana.